Dan huwa wieħed mill-postijiet storiċi li t-turist iħobb iżur fun-naħa fuq ta' Malta b'kollox ikollok madwar 30,000 turist huwa obbligu tagħna bħala pajjiż li nżommu l-prodott turistiku fl-aqwa kondizzjoni u hawnhekk rajna investiment ta' aktar minn 306,000 euro li rajna fondi mhux biss tal-Unjoni Ewropea iżda wkoll tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu biex aħna nkunu nistgħu nippreservaw dak li huwa storiku. L-artelwa ila 55 sena tagħmel xogħlijiet bħal dawn u tagħmel kampanja favur kemm dawn il-monumenti storiċi u kemm favur l-ambjent naturali urban ta' pajjiżna biex nollu l-arfien u biex nollu l-ozza ta' l-postijiet. Dal-proġett kien mudell differenti li naħseb huwa l-mudell tal-futur fejn għamilna kollaborazzjoni mal-Ministeru tat-Turizmu.